Hidden Impairments, Stanley De Bono. Id-disabilità mistura, fiex tikkonsisti? Eżempji ta' disabilitajiet mistura jistgħu jkunu l-epilessija, persuna li ma tarafx il-kuluri kollha, u anke dawn huma dejjem biss eżempji hemm verità ħafna kbar individwi li jkollhom difkulta fejn ikollhom ġranet li jkunu jħossuhom tajjeb u ġranet li jkollhom difkulta bħala livell ta' saħħa li jkunu tħossu ma tantx iħossuhom f'sikkithom. F'dawn il-każijiet, il-kompjuter kif jista' jgħin? Disabilitajiet mistura u disabilità ta' saħħa mentali hemm ħafna nies jaħsbu li m'hemmx il-ħtieġa ta' computers per se, mhux li daqshekk jistgħu jieħdu vantaġġ permezz ta' computers, però hemm persuni dawk it-tip ta' disabilitajiet jistgħu jiggwadanjaw mill-aspett ta' teknoloġija fejn hux jaqsam komunikazzjoni u għajnuna biex wieħed jorganizza l-ħajja tiegħu ta' kuljum. Fis-sens li jkollok alarms li jfakruk meta għandek tieħu xi ħdita mediċina, meta tikmur appuntamenti partikolari u anke biex jkollok mezz ta' komunikazzjoni effiċenti u immedjat f'każ li jkollok xi diffikultà li għandek bżonn xi ħadd jiġi jippikjak, jittik lift jew biex jintenata xi forma ta' għajnuna. Bħalma żmien ilu konna nqisu li inti l-litterat m'għandekx ċans li jkollok aċċess għal post ta' xogħol. Illum il-ġurnata ma taf xejn dwar computers ukoll diffiċli li ssib xogħol. Għalhekk persu li jinstabu f'diffikultajiet u forsi tilfu x-xogħol jew għandhom bżonn ikomplinġu l-qudiem fix-xogħol tagħhom, importanti għalihom li jirċivu t-training u l-edukazzjoni meħtieġa fil-qasam tal-computers u t-teknoloġija. Permezz tal-computer, aktar faċli li ssib akkomodazzjoni adatta għal tiġijiet tal-individwu. Wieħed jista' jaħdem jew b'teleworking u anke b'sistemi ta' flexitime. B'hekk taħdem meta tkun f'siktek u ma tkunx marbut b'ħinijiet fissi. Permezz tal-kompjuter u komunikazzjoni, xorta waħda tkun tista' twassal is-servizz tiegħek fil-post tax-xogħol u bejn tkun tista' tkun produttiv daqs ħadd ieħor. Mezzi ta' komunikazzjoni ġodda jippermettu e-learning bl-użu ta' video u animations. Dal-metodi ġodda ta' tagħlim jgħinu biex jinlaħaq kulħadd għax nies differenti jitgħallmu b'metodi differenti. Meta jkun qed jiġi żviluppat xi programm jew xi user interface partikolari huwa importanti li wieħed iżomm f'moħħu id-design for all guidelines. Persuna neqsam id-dawl pereżempju, ftit tikseb informazzjoni minn stampa, huwa importanti li jiġi inkluż xi forma ta' azzjoni b'kitba. B'hekk dik l-informazzjoni tsir aċċessibbli għal kulħadd. Min għandu diżabilità mistura u juża l-computer għal xi xirti qod attent. F'dan il-każ, rridu joqogħdu attenti għal triggers ta' seizures u jevitaw stampi patterns jew repetizzjoni qawwija. Preferibilment jużaw TFT screen li tnaqqas iċ-ċans ta' seizures. Min joħloq prodotti bħal software websites fuq computers irid jevita li jagħmel użu minn dawn l-istampi. U fil-każ ta' color blindness jaħseb kif jippreżenta l-informazzjoni mingħajr ma jibbaża fuq il-kuluri. L-istess argument jgħod għal kitba rqiqa li ma tkunx aċċessibbli għal persuni anzjani li ma jkunux jistgħu jaraw tajjeb. Grazzi lill-Inizjattiva Hello IT, il-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità fl-Informatika, il-Ministeru għall-Investiment, Industrija u Teknoloġija tal-Informazzjoni, lill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Disabilità u lill-Malta Information Technology and Training Services Limited. Sorry, nistaw xawna muza. Mwettiġ naħseb fl-axħar domanda.
Tiħfni ċans, ħalli jsibil l-esseri. Kuki, kuki, muzika.